Tnidew il-fuq minn 300 kurs part-time fil-kulleġġ Malti għall-Artix-xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST. Il-prospektus joffri varjetà ta' korsijiet li jvarjaw minn dawk bażiċi li jistgħu jittieħdu bħala passatemp u oħrajn li anki laħqu l-livell ta' degree. L-inġinier Luis Aquilina fisser il-popolarità li qed jiksbu dawn il-korsijiet. Il-fuq minn 60% tal-korsijiet li noflu ġerment niftħuhom. L-iktar popolari jibqa' l-interior design, interior design popolari ħafna, għandna wkoll dak relatat mad-dajjes, u anke fl-inġinerija elettrika, ġifieri fuq electrical installations, dawk huma popolari ħafna. Fl-aħħar sentejn kien hemm żieda ta' 19% ta' dawk li ħadu kors part-time fl-MCAST ta' kull sena mal-4,000 persuna jattendu għal xi kors part-time fl-istess kulleġġ. Fost diversi korsijiet ġodda, hemm Filmmaking Advanced 3D X-Max, introduzzjoni għal pastel, kors fil-kidba kreattiva u anke dak ta' Banking u Practicing Management. Aquilina żied jispjega kif l-MCAST iżhom kuntatt kontinwu mal-industrija u mal-poplu. Waħda minnhom għandna kuntatt kontinwu mal-industrija. Mal-industrija aħna nkunu nafu aħna in-needs tagħhom. Speċjalment jekk għandhom il-ħaddiema jridu jagħmlu upskilling tagħhom, nippruvaw norjentaw li l-korsijiet tagħna jilħqu l-għanijiet tagħhom biex niproduċu nies li jkunu employable. Nisimgħu wkoll ħafna l-pubbliku jiġifieri diversi korsijiet anke li offrejna fuq dan l-aħħar snin, kien wara feedback tal-pubbliku li jgħidilna jinaħiel xi xtieq. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo fisser kif il-korsijiet part-time għandhom żewġ għanijiet kemm għall-żvilupp professjonali għall-ħaddiema kif ukoll għall-edukazzjoni tul il-ħajja. Huwa sostna li l-korsijiet part-time fl-MCAST huma tal-istess kwalità u livell ta' dawk full-time u li permezz tagħhom tkun indirizzata aktar l-skill gap f'pajjiżna. L-applikazzjonijiet huma miftuħa sal-11 ta' Marzu.